F'ħidma konġunta, is-servizzi tal-ordni Maltin iwieġbu għal kważi 800 telefonata kull 24 siegħa. Telefonati li l-maġġoranza tagħhom isiru fuq il-linja tal-emerġenza 112 u li jkunu mqassma mill-pulizija li jmexxu l-control room fid-depo. Elu x-xahrejn minn mindu ġiet installata teknoloġija ġdida b'investiment ta' aktar minn 2 miljun euro. Il-Maġġur Martin Aġius spjega ma' News li dan wassal biex is-servizz ikun wieħed iżjed effiċjenti. Li huwa żgur huwa xogħol inqasam, ma hemm dik il-konfużjoni ta' kols ħanajtek, fejn għandek l-emerġenza, għandek il-kols ġenerali li jidħlu. Ix-xogħol ta' hawnhekk, il-kols li jidħlu hawnhekk jitqassam skont kif jidħlu. Għandna telefonati għall-isptar, ħafna minnhom huma għall-isptar, għall-civil protection u għall-pulizija stess. Fatta każijiet, l-operazzjoni tal-kamra tal-kontrol tas-servizzi tal-emerġenza tista' tkun affettwata mill-istint emozjonali tal-pulizija. Il-Kuntistabbli Maria Micallef qalet li kienet hija l-persuna li kkoordinat azzjonijiet immedjati li tieħdu fil-każ tal-Kuntistabbli Daniel Schembri. Hija stqarret li f'każijiet bħal dawn wieħed ikun f'battalja bejn l-emozzjoni u l-professjonalità. Mhix faċli, titrabba ċerta rabbja bla ma trid, imma fl-aħħar mill-aħħar tirrispetta x-xogħol tiegħek, aħna x-xogħol tagħna huwa li nibqgħu kalmi laqqas jekk ikun qarib tiegħek qas ikun ħijax xogħol ukoll tibqa' kalm. Il-Maġġur Aġius qal li fuq il-112 jirċievu bosta telefonati li ma jkunux ġenwini u appella biex dawn it-telefonati jiġu evitati għaliex jaħlu ħin prezzjuż li jista' jiswa l-ħajja ta' persuna li tkun veru fil-bżonn. Kooperazzjoni min-naħa tal-pubbliku wkoll għax ċemplu ħafna fuq l-emerġenza għax kollu karozza quddiem garax jew għax jinnaftaħ dejħed jagħmel l-istorbju, dawk l-emerġenzija ħajja jew mewt. Huwa importanti li l-emerġenza jibqa' għall-emerġenza.